Ġiet imnedija strateġija ġdida għal korp tal-Pulizija għal dawn il-5 snin li ġejjin. Din l-istrateġija għandha 3 prinċipji strateġiċi imsejsa fuq 11 mira b'49 azzjoni. L-ewwel nett li tikber il-fiduċja tal-ħaddiema tal-korp stess fil-korp tal-Pulizija u anke dik tal-komunità. It-tieni li l-korp isir aktar flessibbli u effiċjenti u li l-Pulizija tkun iffukata sabiex iġġib ir-riżultati. It-tielet għan huwa li l-korp ikompli jsostni bidliet pożittivi u prattiċi effettivi fl-maniġġjar tal-korp. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa spjega kif din l-istrateġija ser tkun imqasma fuq 5 snin bi pjanijiet ta' azzjoni ċari u spjega kif il-Bord tal-Gvernaturi se jkun qed jara li din l-istrateġija tkun qed tiġi mwettqa. Spjega kif din id-darba kien il-Korp tal-Pulizija li ried din it-trasformazzjoni u anke rrikorra għal fondi Ewropej sabiex anke jitwassal messaġġ barra minn xtutna li l-Korp tal-Pulizija Maltija qed tadatta ma' żminijiet. Qal li bekk issa l-Unjoni Ewropea ser tkun qed tagħmel l-iskrutinju tagħha wkoll. Il-kumpanija rinomata PricewaterhouseCoopers assistiet sabiex tkun infassla din l-istrateġija bis-sem ta' esperti Ingliżi fil-qasam pulizjesk. Partit mill-istrateġija ġab dejnija tajjeb biex aħna tlaqna bil-restructuring tal-korp tal-Pulizija, tajjeb il-kunċetti ta' community policing, aħna rridu nkunu korp iktar eqreb lejn-ċittadin, more customer centric, tajjeb aħna rridu naraw kull membru tas-soċjetà si jekk hux vittma, si jekk hux xut il-pubbliku ġenerali bħala klient tal-korp, tajjeb u daqsiku kumpanija privata tara x'tagħmel biex tissodisfa l-ħtiġijiet tal-klijenti tagħha hekk aħna rridu naraw lill-pubbliku. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri iddeskriva din l-istrateġija bħala waħda kuraġġuża iżda fattibbli. Stqarr li l-aċċa l-bidla huwa kbir u għalhekk dan il-pjan qed ikun ippreżentat quddiem il-poplu Malti Wawċi sabiex il-korp u kull min involut fit-tmexxija tal-korp tal-Pulizija ikun kontabbli għat-twettiq ta' din l-istrateġija. Din hija strateġija importanti ħafna fejn permezz tagħha rridu naraw li jkun hemm korp aktar viċin in-nies illi mbagħad jirbaħ il-fiduċja tan-nies. Fl-istess ħin ikun hemm korp fejn ir-riżors uman ikun aktar imħarreġ, riżors uman li jkun aktar motivat u li anke jkun premjat għall-bżolija tiegħu. Il-Ministru Camilleri stqarr li l-Pulizija trid tkun qrib in-nies sabiex tkompli tikseb il-fiduċja tal-poplu u spjega kif il-korp irid jikkomunika wkoll mal-ġurnalisti fl-interess li ssir ġustizzja filwaqt li l-korp għandu wkoll jikkomunika fil-bliet u l-irħula man-nies tal-lokal u s-soċjetà ċivili. Intant il-Professur Xavier Formosa mill-Bord tal-Gvernaturi spjega kif il-pilastri tal-istrateġija l-ġdida huma l-immodernizzar tal-korp u li l-korp jitmexxa biħsieb ibbażat fuq l-arfien u l-intelligenza.